Aktar lif għal ġenituri, aktar tax credits għal kumpaniji u aktar inċentivi biex impjegati kun jista' jaħdem mid-dar. Dawn huma biss ftit mill-lista twila ta' proposti li ġew preżentati mill-Partit Nazzjonalista, proposti deskritti bħala pass deċisiv biex il-Partit Nazzjonalista jiżgura bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Dawn il-proposti huma parti minn strateġija komprensiva biex jintlaħaq il-famuż work-life balance bil-Partit Nazzjonalista insisti li din hi riforma li minna se jgawdi kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista jrid fost l-oħrajn li jkun estis il-lif tal-ġenituri biex il-familji jkollhom aktar ħin flimkien u b'mod prattiku qed jipproponi illi il-lif tal-missirijiet jiżdied minn 10 għal 15 il-ġurnata u l-paternal leave jiġi estis minn 8 għal 28 ġimgħa maqsum minn daqs bejn iż-żewġ ġenituri u mhux trasferibbli. Dan fil-waqt li l-maternity leave jiżdied minn 18 għal 24 ġimgħa. Bl-aħħar 6 ġimgħat ikunu trasferibbli lil ġenitur ieħor jekk il-koppja tkun trid tagħmel hekk. Dan ifisser li gvern ġdid nazzjonalista lest jagħti total ta' sena sħiħa lif imħallas bejn lif tal-maternità u lif tal-ġenituri li jagħti l-flessibilità essenzjali lill-familji. Apparti minn hekk hemm ukoll il-proposta ta' lif imħallas mill-gvern għal kull ħaddiem inkluż dawk li jaħdmu għal rashom, il-lif tal-ġenituri, tal-missirijiet u żieda fil-lif tal-maternità ikunu mħallsa mill-gvern għal ħaddiema kollha. Fil-każ tal-lif tal-ġenituri, il-parental leave, il-ħlas ikun sal-livell tal-paga medja li hu ferm aktar mir-rata tal-lif tal-mart li hemm bħalissa. Ħaddiema self-employed ikunu qed jingħataw l-istess drittijiet bħal ħaddiema impjegati biex jiġi żgurat trattament ġust tal-kull forma ta' xogħol u l-gvern ikopri dawn l-ispejjeż biex inaqqas il-pis finanzjarju minn fuq min ħaddem u n-negozji. Il-Partit Nazzjonalista lest anke jagħti appoġġ għal kura ta' tfal u remote working, għajnuna finanzjarja għal ġenituri li jażlu li jibqgħu id-dar ma' tfal fit-tieni sena ta' twelid, ekwivalenti għas sussidji li jagħti l-gvern għax-childcare. Krediti tat-taxxa għal kumpaniji privati li jimplementaw modelli ta' remote working biex jiġu rikonoxxuti l-benefiċċji ta' arranġamenti flessibbli tax-xogħol u inkoraġġiment biex aktar negozji adottaw policies ta' remote working u flessibilità ħalli jtejbu l-produttività u l-benesseri tal-impjegati. Il-Partit Nazzjonalista qed jenfasizza li dawn il-proposti huma kruċjali għal futur ta' Malta u l-familji għandhom jingħataw l-appoġġ li jeħtieġu biex jirnexxu. Riforma li qed tkun deskritta bħala alternattiva ċara għaliex wasal iż-żmien tal-bidla.